tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. U l-programm jismu etimoloġija biex xieraq li f'dan l-istaġun niddedikaw rokna għal dik li fil-lingwistika ngħidula l-vokali etimoloġika. Il-vokali etimoloġika hija parti integrali mill-kelma u ma tista' taqa' qatt lanqas jekk qabilha jkollha kelma tispiċċa b'vokali. Tiftakru xi għalliema jgħidulna li żewġ vokali ħdejn xulxin jiġġieldu u ma jistgħux joqogħdu, ejja ngħidu li kellhom nofs raġun għax fil-verità mhux dejjem huwa minnu. F'każ li jkollna kelma li ġejja mit-Taljan, ngħidu aħna il-kelma infern li ġejja minn inferno dik li ta' quddiem trid tinżamm dejjem, anki jekk il-kelma ta' qabilha tispiċċa b'vokali. Dan il-prinċipju etimoloġiku mhux dejjem insibuh faċli fil-lingwa tagħna għax kull ma jmur il-ġenerazzjonijiet li tilgħin mhumiex ikunu esposti għat-Taljan daqskemm konna esposti għalih aħna qabel. U anki jekk nafu t-Taljan, xi dubji se jinqalgħu dwar jekk dik li hijiex parti mill-kelma fil-lingwa oriġinali jew le. Jekk fil-każ tal-li etimoloġika il-kriterju etimoloġiku joħroġ rebbieħ, fil-sienna dan il-kriterju ġieli jċedi postu għal kriterju fonetiku, jiġifieri il-prinċipju tal-ħoss. Jekk nieħdu pereżempju l-pari irkoppa jew irkubtejħ, kien hemm żmien li konna nikdbuhom bid-doppja B flok bil-P. Hemmhekk kien jitħaddem il-kriterju etimoloġiku għax il-kelma ġejja minn rikeb. Iżda l-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti fid-deċiżjonijiet numru 1 maħruġa fl-2008 mexa fuq il-kriterju fonetiku u qataħħa li dawn il-kelmtejn jinkitbu bil-P u bil-P biss. Għax wara kollox hekk jinstemaw. L-istess nistgħu ngħidu għall-kelma skont tinkiteb dejjem bit-T u mhux bid-D. M'għandix għalfejn inkun naf li ġejja minn sekondo fit-Taljan u hawn erġajna jiġi applikat il-kriterju fonetiku fuq dak etimoloġiku. L-istess ġara fil-kliem bħal kuritur jew kurutur li jridu jinkitbu bit-T u mhux bid-D, jew sobtu jew zobtu li jinkitbu bil-P u mhux bil-B, irrilevanti li ġejjin minn koridojjo jew minn subito. Tlaqna nisimgħu lil Raffaello Bezzina ikellimna dwar il-kelma interessanti u l-vokali etimoloġika. Kif tbatti x-xemx sajfija. Il-kelma interessanti hija partikolari għaliex il-kelma tibda bil-vokali i u minħabba li fil-Malti għandha dik li tissejjaħ li tal-leħen ġieli jiġri li nagħmlu l-iżball li ta' interessanti nwaqqgħuha fi frażi partikolari. Pereżempju ħanagħti l-eżempju laqa interessanti. F'laqa interessanti ġieli jkun hawn min ineħħi li ta' interessanti u dan jagħmluh għaliex jaħsbu li dik li qiegħda hemm għaliex hija tal-leħen, mentri fil-fatt l-etimoloġija turina li tal-interessanti hija parti mill-kelma. U bħalma ma nistgħux inwaqqgħu is-s minn interessanti għax dik hija parti mill-kelma hekk ukoll li ta' interessanti ma nistgħux inneħħuha għaliex dik hija parti essenzjali mill-kelma. Interessanti ġejja mit-Taljan, interessante, u l-etimoloġija torina interessanti qiegħda torina illi li hija parti kruċjali minnha. L-ewwel semmejt li tal-leħen ħanajt kelmtejn fuq dil tal-leħen biex nispjegaw aħjar x'qed nipprova ngħid. Mela li tal-leħen hija vokali partikolari hija i li ndaħlu fil-bidu ta' kelma biex aħna nkunu nistgħu ngħidu kelma partikolari biex fil-pronunzja fid-diskors inkunu nistgħu ngħiduha b'mod eħfef inħaffu d-diskors. Pereżempju fil-frażi dalwaqt immorru minkejja li forsi ma nkunux konxji ta' dan il-proċess f'dal-waqt immorru qed indaħlu li qabel immorru biex inkunu nistgħu ngħiduha. Jekk ma ndaħlux din li f'dal-waqt immorru ikun diffiċli għalina li ngħiduha. Mela diġà tajna l-eżempju ta' laqgħa interessanti, ħanagħti eżempji oħra. Eżempju ieħor hija l-kelma intelligenti. Intelligenti wkoll ġej mit-Taljan intelligenza jew intelligente. U f'eżempju bħal tifla intelligenti li ma nistgħux inwaqqgħuha għaliex li hija parti mill-kelma, parti integrali mill-kelma. Nagħti xi eżempji oħrajn, l-eżempju dokumenti importanti. Importanti li hawnhekk fl-istess ġifieri hija tinsab fil-bidu tal-kelma importanti bħalma nsibu li tal-leħen imma li ta' importanti hija parti integrali tal-kelma u għalhekk ma tistax titwaqqaf fl-ebda kuntest. Nagħlaq b'eżempju ieħor ħafna insetti. Li ta' insetti hemmhekk ukoll li hija parti mill-kelma. U
U għalkemm ħafna tispiċċa vokali ma nistgħux inwaqqgħu li ta' insetti għaliex li hija etimoloġika. Fil-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota Fit-tieni parti tal-programm se naqbdu wkoll ma' aktar prinċipji lingwistiċi interessanti li meta nifhmuhom jgħinuna napprezzaw aktar kif jaħdem u jinkiteb il-sienna. Iż-żewġ pari ta' kliem li se jsemminna George Farrugia huma lanżita u misħun u se jużhom biex jispjegalna kif jaħdem il-prinċipju tal-agglutinazzjoni tal-artiklu. L-agglutinazzjoni sseħħ meta l-artiklu jingħaqad mal-kelma ta' warajh b'konsegwenza li jispiċċa jitlef l-istatus tiegħu ta' artiklu jitwaħħad mal-kelma tant li jitqies bħala kelma waħda. Hekk ġralhom il-kliem lanżita u ruxmata kliem ieħor fil-Malti bħal larinġa, linka, labra, lasta, labtu, lembut, loppju, lamtu, lant, ilma, lifa u liżar. Każ interessanti li ġrali milux waqt lezzjoni tal-Malti ma' studenti tal-11 sena tas-sekondarja seħħ meta tlabtom jagħtuni żewġ omofoni bil-ħoss għatu. Waħda li tinkiteb għajn u li tfisser lid bl-Ingliż u għatu li tinkiteb għajn u. U din tintuża meta tikmanda lil xi ħadd biex ngħidu aħna jagħti donazzjoni jew jiġġieled. Li sibt interessanti hu l-istudent minnhom ħaseb li l-kelma għal lid hija latu u mhux għatu. L-artiklu tal-kelma ħasbu parti integrali mill-kelma għax skontu dejjem qala b'dak il-mod. Dan l-iżbal ħelu ikompli jurina lil Maltin kemm fl-antik kif ukoll illum jippruvaw jinterpretaw il-ħoss ta' kelma u f'moħħhom jinterpretawha kif jidrilhom huma, irrispettivament bir-regoli grammatikali li jeżistu. Tlaqna nisimgħu lil George Farrugia. Ikellimna aktar dwar l-etimoloġija tal-kliem lanżita u misħun. batti x-xemx sajfija daqet mota Tajjeb, illum ħan nitkellmu fuq żewġ kelmiet, lanżita u misħun. Xem komuni bejnietom, ħan naraw daqsxejn għaliex għażilnihom u ħan naraw xem komuni bejnietom. Ħan nibdew b'lanżita, bit-tifsira ta' lanżita. Lanżita hija dik ix-xara dritta wieqfa tnigges tajjeb li bħalma jkollu fuq il-ħanżir, bħal dik ix-xara li jkollu fuq il-ħanżir, tkun ibsa u tkun tnigges. Tista' tfisser ukoll xarta li xkupa u ċerti xkupi fil-fatt jgħidulhom xkupi tal-lanżit. Daw li xkupi ma nużawhomx normalment id-dar biex nikinsu xi trab fin, imma jintużaw biex jikinsu affarijiet goffi bħal żrar pereżempju biex jikinsu it-toroq li kien niesa kienu jkollhom l-xkupi tal-lanżit u mill-lanżit jagħmlu wkoll anke pniezel u xkupili. L-anżita tista' tkun ukoll meta r-raġel normalment ħalli l-leħja jumejn tliet ijiem mingħajr ma jqaxxara u tibda tisponta tkun tnigges u jgħidula wkoll jirreferu għaliha bħala lanżit. Anke wkoll min ikollu xaru oħxon. Xaru oħxon u jkun forsi diffiċli biex jippetna jidher jisu maqutek jirreferu għal jiġri jgħidulu lanżit dak. U għandna wkoll espressjoni li tfisser ejra kbira. Bħal meta ngħidu dak għandu kull lanżita għalik, ġifieri jgħir ħafna għalik. Issa ħa niġu għall-etimoloġija tagħha, l-oriġini tagħha hija l-kelma inżita mill-isqalli. U hawnhekk għal darb'oħra ġieli għatta f'dawn il-programmi rridu niftakru li l-poplu Malti għal ħafna żmien kien poplu monolingwi. Kien jaf il-Malti biss, meta kien jiġi f'kuntatt ma' lingwa oħra kien jipprova jinterpreta l-ħsejjes il-kliem tajjeb l-ħsejjes tal-kliem li qed jisma' skont il-mekkaniżmu tal-uniku lingwa li kellu il-Malti. Allura qed ngħidu li fl-isqalli l-kelma hija inżita. U meta jagħmlu l-artiklu qudiema fl-isqalli tiġi l-artiklu li huwa la, meta jaqduhom flimkien tiġi la inżita. Imma meta il-Maltin kien jisimgħu la inżita, kienu jinterpretawha bħala kelma waħda. Għaqduha flimkien la nżita, ma kienux jgħidu illa hija l-artiklu u nżita hija l-kelma u terġa' għamlu l-artiklu qudiema bil-Malti. Mela meta qed ngħidlek illa nżita, hemmhekk kien għandi l-artiklu Malti. L-artiklu mill-isqalli illa u l-kelma Siċiljana nżita. Tajjeb, fl-isqalli il-kelma nżita tfisser suf oħxon fuq dar il-ħanżir u anka dak li jkun hemm f'temp iż-żiemel. Interessanti fl-isqalli għandhom ukoll espressjoni li hija l-skrupulu dell'anżita.
li tirreferi għal xi ħadd li bħal donnu jiskrupla għal xi ħaġa żgħira ta' ħadd ieħor meta hu għandu difetti ikbar. Bħal meta ngħidu bil-Malti inti tara u x'veru tibna fajnħuk u travu fajnejk ma tarax. Issa dan il-proċess meta l-artiklu jingħaqad mal-kelma ta' waraħ fil-lingwistika għandu kelma partikolari, għandu terminu partikolari jisejħulu l-agglutinazzjoni tal-artiklu. Meta l-artiklu jingħaqad mal-kelma ta' waraħ u titqies bħala kelma waħda. U dan mhux proċess rari fil-Malti, ġifieri bħal lanżita għandna kliem ieħor. Nistgħu nsemmu eżempji oħrajn li ħadna mit-Taljan u mill-isqalli ta' kliem ieħor fejn ġara dan il-proċess. Per eżempju l-kelma larinġa. Larinġa fil-Malti li ġejja minn aranċa fit-Taljan jagħmlu l-artiklu qudiema l-aranċja, il-Maltin semgħu l-aranċa u għamluha kelma sħiħa larinġa u reġgħu għamlu l-artiklu qudiema l-larinġa. Il-kelma l-inka li ġejja mill-isqalli inka jew inga. Tajjeb il-kelma l-abtu li ġejja minn abitu bit-Taljan jew abitu mill-isqalli. Il-kelma l-embut minn imbuto bit-Taljan, tagħmel l-artiklu bit-Taljan l-imbuto, il-Maltin iswa kelma waħda l-embuto reġgħu għamlu l-artiklu. Dan il-proċess ma bedix ma l-isqalli u mat-Taljan, imma kien ukoll beda saħansitra ma' kliem li ħadna mill-Arbi. Per eżempju, il-kelma iżar mill-Arbi, jekk jagħmilha l-artiklu Arbi qudiema l-iżar, tajjeb il-Maltin kien ismu l-iżar u spiċċat kelma waħda l-iżar. U rġajna għamilniela l-artiklu qudiema l-iżar. Il-kelma ibra fl-Arbi, l-artiklu qudiema l-ibra fil-Malti spiċċat il-labra, labra. Il-kelma afa fl-Arbi, l-afa fl-artiklu Arbi u fil-Malti spiċċat l-ifa. Bata għandek il-kelma nużawha kuljum, il-kelma ma fl-Arbi mhux meta tajjeb il-lommok ġifieri bl-artiklu tiġi al-ma bl-Arbi, the water, tajjeb, il-Maltin kienu jisimgħu al-ma għamluha ilma u reġgħu għamluha l-artiklu qudiema l-ilma. U allura meta għandek il-qawl il-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun, hemmhekk għandek prova tal-kelma ilma fejn inti għandek il-kelma arbija ma bl-artiklu qudiema. Alma għandek l-agglutinazzjoni. U għandek prova li l-kelma ma hija kelma weħda mbagħad fil-kelma misħun. Ma tajjeb dak li ħana bil-Malti ngħidu ilma sħun. Ma sħun li bil-Malti ngħidulu misħun. Tasbu biswit il-ronfo kif tbatti x-xemx sajf